Pajjiżna assigura 12 miljun euro f'fondi Ewropej sabiex titwettaq it-tieni fażi tal-proġett tax-Shore2Ship fil-Port Heles. B'dan se jippermetti lil vapuri tal-merkanzija jitfu l-magni u jqabdu ma' sistema tal-elettriku installata apposta fuq il-mollijiet. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u Proġetti Strateġiċi fejn intqal li pajjiżna kiseb fondi importanti li allokaw għal total ta' aktar minn 12 miljun euro. Dan il-proġett kien fost l-4 proġetti li ntażlu mill-Unjoni Ewropea minn fost 20 proġett. Din il-proposta ġiet sottomessa fil-bidu ta' din is-sena waqt is-sejħa mill-Unjoni Ewropea bl-isem Connecting Europe Facility Transport Call. Dan il-proġett se jara li kemm il-moll fin-nofsinhar tal-port, jiġifieri Terminal 2, kif ukoll il-moll fil-punent tal-port, jiġifieri Terminal 1, ikollhom aċċess għal voltaġġ għoli ta' dawl sabiex ikunu aktar effiċjenti. Dan il-proġett huwa t-tieni fażi tal-investiment li qed titwettaq mill-moll ta' Freeport Corporation, peress li diġà hemm għaddejja l-ewwel fażi tal-proġett għall provvista tal-enerġija fuq l-art fil-Freeport. Intant, l-ewwel fażi ikkofinanzjata permezz tal-Fond Ewropew Just Transition Facility Fund, u issa din it-tieni fażi se tkun kofinanzjata mill-Connection Europe Facility. Dan huwa r-raba' proġett ta' provvista tal-enerġija fuq l-art li Malta qed twettaq, 2 fil-Port il-Kbir u 2 fil-Port Heles. Għaldaqstant, permezz tal-provvista tal-enerġija fuq l-art, issa l-mollijiet se jkunu mamra biex jipprovdu enerġija min-naħa tal-port lil bastimenti u bekk jippermettu lil dawn tal-aħħar jitfu l-magni awżiljarji u bekk titnaqqas l-emissjoni li tikkontribwixxi għal arja aktar nadifa.